Fil-jum li f'Londra se tingħata l-aħħar tislima lir-Reġina Eliżabetta II, l-Istazzjon 1 se jxandar programm speċjali dwar dan l-avveniment storiku li mistennija jsegwuh miljuni ta' nies minn kull rokna tad-dinja. Il-funeral tar-Reġina se jibda fil-11 ta' filgħodu ħin Ingliż filwaqt li l-programm fuq 1 se jibda fl-10 ta' filgħodu u jibqa' għaddej sal-5 ta' wara nofsinhar. Il-programm se jsir bis-sem ta' diversi mistiedna li se jitkellmu dwar is-70 sena ta' Reġina Eliżabetta II. Il-preżentaturi tal-programm Anton Falzon u Antoinette Falzon jistiednu lit-telespettaturi kollha biex tul il-jum ta' tnejn isegwu dak li għandhom imħejji għal dan il-programm. L-Istazzjon 1 flimkien ma' One News ħejja din il-produzzjoni sabiex matul il-jum flimkien ma' diversi mistiedna minn kull sfera tal-ħajja niddiskutu il-ħajja ta' Reġina Eliżabetta II, il-legat tagħha ma' Malta, il-monarkija u dak kollu li ġib magħha. Permezz ta' diversi mistiednin se niddiskutu il-monarkija taħt il-Reġina Eliżabetta II u anki se naqbdu wkoll diversi dettalji dwar ir-renju il-ġdid tar-Re Karlu III. L-istedina hija waħda għalikom it-telespettaturi ta' One inaqdu magħna għada bejn l-10 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar.